Kontrarju għal dak li ħafna ħasbu ċifri uffiċjali tal-Uffiċċju Meteoroloġiku juru li r-rebħija kien staġun aktar xott minn normal e kif man tlaħ il-kwot ta' xita li soltu jikon nafdan l-istagġun. Kima matu li ta' meju met esperienzajna l-aktar ġranet bi xita fil waqt li dan kien xċar aktar imdalla mis soltu u għallura jt temp li naf meju kien wijħed differenti min ta' s-soltu. ir rebbija meteorologika n-temmet fuq nota mxarba e kif meju produċa 8.2 mm xita aktar min norma klimatika ta' 10.2 mm. Għalek bej marzu meju kinum 50 mm ta' xita li jindika rebbija aktar xotta mis-sultu. Matul ir-rebbija kien hemm ta' bis-sajjetti u 14 il-ġurnata bix-xita e kif temp instabbli baqa' jippersisti sa tard fix xarta ta' Mejju. kien mal-temp li f f'Mejju l-aktar ġurnata mxarba tar-rebbija kienet f'April. Barra minn ekk il-gżir Maltin gawde u kol minn numru ta' ġranitz bieħ, ek kif kollox kienu mkejla kwasi 761 sija ta' xemx. Marzu u april kienu aktar xemxin mis-soltu, izda meju kien aktar imdalla minn normal. fil muqt li jittem meju kien pjuttos barra minn żmienu, lola temperatura tal-istagġun intlaħ et propju matu li xċarta meju, kif it temperatura tele tal-27.3 gradi Celsius. Mil-banda loħra l-inqas temperatura kienet reġistrata meta marzu nizlet 7.9 gradi Celsius. Matul l-istagġun rebbija l baħar beda jisħon bit-temperatura medi ta' witċi l-bohar tizdid bit-2.9 gradi Celsius bej marzu u meju sa bix 18.4 gradi Celsius meju. Intant f'mejju esperjenza esperienzajna aktar riħ mis-soltu l fitxju meteoroloġiku ħareġ 20 twissija f'Mejju bis.